Mhux biss il-karozza hija b'saħħitha wara daqqa bħal dik iżda anke jien b'saħħti għax wara l-inċident ħriġt mill-karozza jisni mhux jien u qbad nagħti bil-pon in-numru ta' rġiel li kienu fil-post. Dan qalu Jeremy Camilleri l-wieħed mill-pulizija li ħadmu fuq il-każ tal-omiċidju ta' Zazua Torka Pelinkaja f'Jannar li għadda kif it-tnejn komplet tinstema' ix-xhieda. Fix-xhieda tiegħu s-surġent Xerri qal li fit-18 ta' Jannar kien mar jiċċekkja filmati ta' CCTV biex jgħaddihom il-qorti. L-għada kienu ħarġu l-Camilleri mill-lokkap u ħaduh f'Takandja fejn kien hemm il-karozza involuta fl-inċident u fija ma kien instab xejn. Hemmhekk Camilleri stqar li hu b'saħħtu għax mar jagħti bil-pol l-irġiel preżenti u insista li mhux biss il-karozza hija b'saħħitha iżda anki hu. Il-pulizija qalu li dan id-diskors jinsab irrekordjat. Fix-xhieda ħareġ li waqt l-interrogazzjoni l-akkużat ma wieġeb għall-ebda domanda lanqas ma wieġeb jekk għandu xi rimors għal dak li għamel. Intant fix-xhieda tagħha s-surġent Enmeri Colejro qalet li fil-post kien hemm l-aruse ta' Pelinkaja li beda jipprova jċempilla. Xedu wkoll il-kundistabli Glenn Patch u Clyde Aġus. Fil-qorti intqal li s-sewwieq irriżulta pożittiv b'livelli għolja ta' kokaina u alkoħol waqt testijiet li saru fl-isptar Mater Dei. Il-filmati miksuba waqt l-investigazzjonijiet urew kif is-sewwieq saq dritt għal fuq kaja u li hu ma kienx tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu. Skont il-pulizija u l-filmati, Camilleri ħareġ mill-karozza u tefal ġebelejn il-vittma kif kienet mimduda fl-art. L-ispettur Kurt Zare temexxi l-prosekuzzjoni bl-għajnuna tal-avukat ġenerali Kayleigh Bonnet u Nathaniel Falzone. L-avukat Xazo Kazgavi qed jirrappreżenta l-familja tal-vittma. Għall-akkużat qed jitru l-avukati Alfred Abela u René Darmanin. Il-kawża ġiet differita nhar it-tnejn 27 ta' Marzu fl-10 ta' filgħodu.